Kien ikun hemm tfal li ġejjin minn familji fej daw ingħataw edukazzjoni, fej laħqu ċertu livell ta' edukazzjoni, forsi jkollhom ċertu aċċess. Jgħat Maltajt hemm magħhom fil-ħabs sistema. Le, kien hemm. Jiġifieri kien hemm nies ta' skola, kien hemm nies tal-affarijiet tagħhom, kien hemm nies bil-business tagħhom terġgħu tajt jiġifieri. Ejwa, u mbagħad kien hemm nies li daw laqqas għandhom dar barra jew ommhom issier jew laqqas jafu ommhom issierhom minn huma. Jien niftakar priġunier minnhom ħareġ 3 wara reġa' daħal. Għaliex? Għalli hawnhekk aħjar minn barra, għaliex hawnhekk għandi sodda, għalli għandi television, għalli għandi DVD, għalli għandi saqaf fuq rasi, għalli meta jkolli l-ġuħ, għalli nsib x'niekol, għalli fuq barra m'għandi xejn minn daw. Jiġifieri il-verità hemm daw krudili ħafna li llum il-ġurnata immaturajt jiena dak iż-żmien kif għallek dal-priġunier għatlu mela bro, sow tagħmel hawnhekk aħjar minn barra sow għamiltu. Però llum il-ġurnata tħossal dak il-bniedem li jatem ġew għax għandu deċiżjoni ġo moħħu jew kellha jaħsibha b'xi tal-imot li huwa aħjar għalih il-ħabs għax it's a safer place. Li għalija l-ħabs is not a safer place than outside, fimt? A safe place is at your house, id-dar tiegħek, fimt tal-kumdità tiegħek, mhux il-ħabs. Taf kif? Inti l-ħabs numru daqs ħaddieħor. Tifhimni inti numru. Istija ġifieri li kienet waslu għall-kriminalità dak il-proċmu kienet li m'għandux fejn might as well jikkommetti reat. U daw mhux affarijiet li jivvintaw dan tarhom bajnik jasal issibtu l-ħadd ma jiġi jara ħadd lil dal-bniedem. Jasal il-ħadd kulħadd diħel bl-ikel u dan m'għandux ikel tad-dar. Jiena mhux biex niftaħar jew kellha biex inħossni king ta' jiġifieri, però li ċedejt li kelti, jew parti mill-li kelti, anka ħwejjex tiegħi jiġifieri ġodda fjamanti u kontenti għom il-proġunieri oħra. Fimt, ma kienx li sbaħ deċiżjoni tiegħi, ma qalbek ma tikx. Qalbek tħoss kulħadd għamilt jew x'għamilt, nemmen li kulħadd għandu kuxjenza. Hemm ħafna empatija bej il-priġunieri l-oħrajn. Tinħoloq komunità ta' fratellanza kontu tkunu isom. Mela, dil-biċċa ta' xogħol ħajkolli nitfadaq xejn dal-ikraħ fuq il-maġġor li kien hemm dak iż-żmien. Aħna konna nippruvaw ningwalawha ma' xulxin. Ġieli jkun hemm grupp ta' 4 Maltin ma' xulxin, il-barranin jintafgħu għalihom ġieli nidħaltu. Però kif il-sitwazzjoni kienet tiġi daqsxejn żgħira close li aħna qed ningwalaw qed nirranġaw naqa' ma' xulxin. Tirranġa jiġifieri isma' xbin jien għandi ċempel fis-sitta. Fimt, erħili naqal ħin tiegħek ħalli ċempel jien jew ħalli nidħol naħasel qablek għax lil ma jkun daqsxejn żgħira aktar kiesa u inti tista' portih. Daw affarijiet li inti għandek komunità. Inti ssir komunità daw in-nies tagħhom kuljum, jiġifieri inti mingħajr ma trid ikun hemm dik communication. Però kif konna nikkomunikaw b'mod tajjeb, jiġifieri kien dejjem iwaqqafna l-maġġor tal-ħabs. Għaliex dubi ta' droga, għax għandhom xi ħaġa x'jaħbu, għax qed jivvintaw xi ħaġa. Allura l-maġġur kien biex jara kif ħajamel minn kollox biex ikisser dik ir-relazzjoni bej priġunier u ieħor. Però sfortunatament. Minn daw is-suspetti li kellu dal-maġġur. Ftit kienu vera. Ftit kienu vera? Ftit kienu vera. Ftit. Vera ftit kienu vera. Però l-antija probabbli kien li inaddaf iktar mill-li intom ikolkom speċi xi kwalità ta' soċjetà kooperattiva li fil-verità nemmen l-iktar ħaġa li għandkom bżonn ġew għax intom fl-aħħar mill-aħħar tridu toħorġu minn hemmhekk biex tikkooperaw mal-bqija tas-soċjetà, ġifieri titgħallmu l-kooperazzjoni hemm ġew naħseb għalija hija waħda mill-iktar affarijiet importanti. Mela,